Kunu intom il-garanzija tal-futur billi tagħtu semkom u tagħmlu użu mill-opportunitajiet li toffri l-Unjoni Ewropea. Kien dan il-messaġġ illi waslu l-MPs Maltin Peter Agius u Thomas Bajjada meta tkellmu mal-istudenti tal-Junior College. F'kollaborazzjoni bejn l-Aġenzija Żgħażagħ, l-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta u anke l-Junior College, l-istudenti kellhom iċ-ċans jiddiskutu mal-Ewroparlamentari dwar dak li l-aktar jolqothom anke fuq livell Ewropew. Anka l-President tal-Parlament Ewropew u MP Nazzjonalista Roberta Metsola permezz ta' video fl-appell tagħha spjegat li l-Ewropa għandha bżonn iż-żgħażagħ. Pajjiżna għandu bżonn iż-żgħażagħ u għalhekk għandhom jieħdu l-opportunitajiet u jesperjenzaw l-Unjoni Ewropea. Min-naħa tiegħu l-Ewroparlamentari Nazzjonalista Peter Agius li kien preżenti spjega li l-Unjoni tiftaħ il-bibien għal kulħadd u semma l-fatt li qatt ma hemmx biżżejjed il-ħna żgħażagħ fl-Unjoni Ewropea. Dan fil-waqt li insista li attwalment l-aktar suġġetti li għandhom jitresqu l-qudiem huma dawk tas-saħħa mentali, l-użu tal-mezzi soċjali u anke l-użu tal-intelligenza artifiċjali.